Il-ħunet kollha f'kull lokalità jistgħu jibdew jiftħu seba' tiegħim fil-ġimgħa. Dan fil-forma oħra li tirrigwardja l-ħinijiet sal-ftuħ tal-ħwienet, wara li diġà kienet idaħlet il-possibilità li l-ħwienet jiftħu l-ħadd minn flok ġurnata oħra matul il-ġimgħa. Riforma li l-Ministru Chris Cardona iddeskriva bħala kuraġuża li se tkun il-punt tagħluq għall-gvern li jemmen fid-diskrezzjoni tan-negozjanti u aktar għażla għall-konsumatur. Il-negozju Malti illi llum huwa kompetittiv, però għandu challenges sfidi ġejjin partikolarment dak li ndoġaqsam mal-kummerċ fuq l-internet ser ikollu iżjed possibilità illi jżid il-rata ta' kompetittività tiegħu għaliex il-konsumatur ħajkollu iktar aċċess għas-suq Malti. Il-Ministru Helena Dalli spiegat kif din ir-riforma se tkun qed tissalvagwardja l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u tara li d-drittijiet tagħhom ikunu mħarsa. Persuna illi ma tixtieqx taħdem il-ħadd ma tistax tkun obbligata illi taħdem il-ħadd. Ġifieri sakemm inti m'għandikx fil-kuntratt tiegħek, allura inti aċċettajt li taħdem il-ħadd ma tistax tkun imġala. Apparti minn hekk tħares ukoll mill-lenti tal-konsumaturi u bejjija sabiex titjieb l-esperjenza tal-beħ u tax-xiri. Dwar il-licenzja Street Hawkers u tal-Monti, l-2000 individu li għandu dit-tip ta' licenzja preżentament iħallas bejn 23 u 116 euro fis-sena. Bir-riforma mħabra l-erba il-ħlas fuq dawn il-licenzji traħħas għal 40 euro l-Street Hawkers u 60 euro għal tal-Monti, minn barra dawk li diġà iħallsu inqas. Barra minn hekk dawn il-licenzji jistgħu jiġu mħallsa kull 3 snin minn flok kull sena. B'din ir-riforma jiddaħlu regoli aktar vantaġġjużi biex in-negozji jkunu jistgħu jikkompetu b'mod aktar ġust. Apparti minn hekk qed tkun estiża l-opportunità tax-xiri għall-konsumaturi li jsibuha diffiċli biex imorru jixtru matul il-ħinijiet sal-ftuħ normali ta' matul il-ġimgħa. Biex hekk tkompli taqgħod mal-ħarsien ta' drittijiet sal-ħaddiema sabiex ikunu provduti opportunitajiet għal sara, ħinijiet ta' xogħol alternattivi u xogħol part-time għall-ħaddiema.